ħassejt illi propju fil-fatt anke tkellim mal-familja dal-għodu illi nkun qiegħed fil-ġranet li ġejjin ninnomina lil Karl Guder imma wkoll lil Lorenzo Vella li kien kap tar-rappreżentanza tal-Kummissjoni Ewropea f'pajjiżna, anke wkoll serva diversi kariki fil-Kummissjoni Ewropea, b'ċertu mħabba kbir lejn pajjiż l-istess kif kien Karl, żewġ żgħażagħ Maltin li bl-istil uniku tagħhom għax ħabbew lil pajjiżna, għax kienu gburin pajjiżna dawn ħadmu fl-eliqi tagħhom biex jagħmlu il-ġid. U għalhekk se nkun qiegħed ninnominhom it-tnejn li huma għal ġieħ ir-Repubblika għaliex inħoss illi għandna nagħtu dan it-tribut u napprezzaw in-nies twajba u tajba illi jkunu qegħdin minn żmien għal żmien lil pajjiżna ikomplu jaħdmu għal ġid tiegħu għax jemmnu u għax iħobbu lil pajjiżna. Dan ħabbru l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt il-programm Perspettivi, hekk kif sostna li dawn huma żewġ persuni li taw kontribut kbir għal pajjiżna u li għalhekk għandna napprezzawhom. Fuq net-television Bernard Grech stqar li Karl Guder kien bniedem ħabriki li dejjem kien jara kif jista' jgħin il ħaddieħor fil-waqt li f'kull ħin kien iżomm id-daħka fuq wiċċu. Dwar Lorenzo Vella li kien imexxi l-Uffiċċju tal-Kummissjoni Ewropea f'Malta u qal illi kien persuna li għamel xogħol imprezzabbli fl-aħħar snin u li dejjem serva bid-diplomazija u r-reqqa li kienu jirrikjedu l-karigi li kien fdat bihom. Ġieħ ir-Repubblika jingħata lil qatt ta' Maltin li jiddistingwu ruhom fuq oqsma differenti tal-ħajja. U s-sena l-oħra il-kap tal-Partit Nazzjonalista kien innomina lil Isabel Bonnici u lil John Sofija, il-ġenituri ta' Jean Paul Sofija għal dan l-onur prestiġjuż.